Ir-rapport tal-Aġenzija Ewropea tal-Ambjent huwa importanti biex jagħti indikazzjoni mhux biss tal-livell ta' tniġġis fil-pajjiżi, iżda ta' kemm dan it-tniġġis jiġi jiswa lill-pajjiżi mill-lat ta' effetti fuq is-saħħa u l-ambjent. Skont dan ir-rapport il-ħsara li tissir mill-power stations f'pajjiżna fuq is-saħħa tal-bniedem u fuq l-ambjent tagħna qed jiswa lil pajjiżna mal-180 miljun euro. L-ispiża ta' pajjiżna hija s-seba' l-ogħla minn fost is-27 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea. Ir-rapport jindika li fil-każ ta' pajjiżna l-art tniġġis ġej mill-power stations u mhux minn traffiku jew fatturi oħra li fil-għajn jidhru li qed iniġġsu. Ir-rapport isemmi 3 aġenti ta' tniġġis li qed joħorġu mill-power stations tagħna u li huma perikolużi għas-saħħa tal-bniedem u għall-ambjent. In-nitrogen oxide li jikkawża problemi respiratorji u problemi fil-pulmun u jżid l-aċidità fil-ħamrija u l-ilma. Is-sulfur dioxide li wkoll jikkawża problemi respiratorji u li jikkawża ħsara lill-ekosistema tagħna. U l-carbon dioxide fost l-aktar perikolużi għal bdil fil-klima. Skont ir-rapport il-ħsara mill-power stations f'pajjiżna hija qar minn dak li ġie kkalkulat fil-Greċja, fl-Ungerija, f'Ċipru u fi 17 il-pajjiż ieħor Ewropej. Pajjiżi li huma qar minnha huma dawk tal-Lvant, bħar-Rumanija, l-Estonja, il-Polonja, ir-Repubblika Ċeka u l-Slovakkja.